Deputati u membri parlamentari deħlina s-sessjoni tal-Parlament baqgħu iħaffu l-ġewwa jew għamlu ta' birruhom li qegħdin fuq il-mobile sabiex jaħarbu milli jwieġbu domandi dwar l-iżviluppi tal-jiem li għaddew rigward 17 Black u dwar l-implikazzjonijiet fuq Konrad Mizzi u Keith Schembri. Onorevoli, jidirlek li ma tix tirrispondi? Konrad Mizzi u Keith Schembri għandhom jirriżenjaw fid-dawl tal-allegazzjonijiet? Tasibx il-Prim Ministru kien ikun iktar kredibbli kieku sospenda li Konrad Mizzi u Keith Schembri sakemm jintemmew l-investigazzjonijiet? Nistennew l-eżitu tal-investigazzjoni. Il-Ministru Chris Fearn u d-Deputat Laburista Edward Zammit Lewis kienu l-uniku tnejn li waqfu użaw il-paraventu tal-inkjesti, inkjesti li nfetħu mill-Oppożizzjoni u li Konrad Mizzi, Keith Schembri u Joseph Muscat il-koll qed jappellaw. L-investigazzjonijiet għaddejjin nisimgħu l-investigazzjoni. Investigazzjonijiet li qed jiġu appellati darba wara. Dak ir-rule of law li jagħmlu dak li għandhom jagħmlu bil-qorti u bil-liġi. Taħsibx il-Prim Ministru għandu jissospendihom sakemm jiġu joħorġu riżultati tal-investigazzjonijiet? Ma taħsibx li għandhom jiġu sospiżi sakemm jiġu konklużi l-investigazzjonijiet? Ilna għal diversi xhur għaddejjin proċeduri ġudizzjarji fil-konfront tal-allegazzjonijiet fuq membri tal-Gvern. Il-Prim Ministru ilu mindu ħarġu l-fatti dwar 17 Black juża l-inkjesti biex jiġġustifika l-fatt illi baqa' ma keċċiex jew tal-anqas issospenda lil Mizzi u lil Schembri, hekk kif hemm dokumenti li juru illi ż-żewġ kumpaniji segreti tagħhom, Harnville u Tilgate, allegatament kienu fi struttura biex jirċievu flus minn 17 Black, kumpanija segreta oħra illi s-sit tagħha u direttur tal-Electrogas.